Il-Ministru responsabbli mill-infrastruttura ħabbar it-tlestija tax-xogħlijiet fi triq il-Gudja li taqqat l-irħula ta' Ħalluqa u l-Gudja. Dan ix-xogħol sar bħala parti mill-inizjattiva Vjal Kulħadd bi proġett estensiv ta' riġenerazzjoni u modernizzazzjoni tal-infrastruttura. Dan il-proġett wassal għar-ridiżin ta' triq b'enfasi aktar qawwija fuq mobilità sigura, sostenibbli u aċċessibbli għal kulħadd. Għall-ewwel darba din it-triq għandha korsija segregata dedikata għal persuni li jużaw ir-rota u għal dawk li jimxu biex bekk inħolqot konnessjoni aktar sigura u komda bejn dawn iż-żewġ lokalitajiet. It-triq issa tinkludi żewġ karreġġjati waħda f'kull direzzjoni li se jkomplu jtejbu l-aċċessibilità u l-konnettività bejn Ħalluqa u l-Gudja l-vetturi wkoll. Barra minn hekk tul it-triq kollha tħawlu numru ta' siġar u arbuxelli ġodda li mhux biss isebħu din iż-żona għal kull min jgħaddi minn din it-triq iżda joħolqu wkoll ambjent aktar sostenibbli. Il-Ministru Chris Bonnet spjega li dan huwa l-kunċett li bih qed tinħoloq infrastruttura aktar moderna u li taqdi l-ħtiġijiet ta' kulħadd. Triq illi talbuni ħafna residenti, speċjalment residenti tal-Gudja, illi marduwiex tibqa' two lanes, direzzjoni waħda missa ġibni wkoll direzzjoni kontra xulxin kif kienet qabel. Issa bih ta' Vjal Kulħadd huwa li maħniex qed nagħmlu biss toroq għal karozzi, imma qed nagħmlu toroq illi niddedikaw erja minnhom għax-shared mobility li tidħol fil-Malta in motion ukoll. Jiġifieri għandek il-mixi, ir-roti u l-karozzi isuqu bil-mod li qed jikkumplementaw il-xulxin. Is-sindki tal-Gudja u Ħalluqa faħru l-proġett il-ġdid li se jkun marbut ma' toroq oħra simili fil-Gudja u jagħmel iż-żona aktar sigura u aċċessibbli għar-residenti. Huma qalu l-kollaborazzjoni bejn iż-żewġ kunsilli waslet għal investiment importanti li se jtejjeb l-ambjent għal kulħadd.